Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Il-Partit Laburista innota li d-Deputat Nazzjonalista u kellim ewlieni għall-ekonomija Jerome Caruana Cilja ikkonferma li mhux biss ma jafx jikteb rapporti ekonomiċi imma lanqas u kapaċi jifhem dak li jikteb ħaddieħor. Il-Partit Laburista reaġixxa għal stqarrija tal-Partit Nazzjonalista dwar ir-rapport tal-IMF. Intqal li fl-istqarrija tiegħu Jerome Caruana Cilja kiteb eżatt bil-kontra ta' dak li ntqal fir-rapport ta' din l-istituzzjoni indipendenti internazzjonali. Il-Partit Laburista innota li f'attentat li jnaqqas mill-valur ta' ċertifikat eċċellenti li ngħata pajjiżna mill-IMF, il-kellim tal-Oppożizzjoni ikkonferma il-politika negattiva tal-Partit Nazzjonalista li ħsiba biss biex toskura li pajjiżna. Il-Partit Laburista innota fost l-oħrajn bil-kantalina nazzjonalista li pajjiżna għandu tkabbir ekonomiku bbażat biss fuq tkabbir tal-popolazzjoni u l-iskjavitu modern. Ġinnutat li dak li ntqal minn Jerome Caruana Cilja u għal kollox kontra dak li jingħad fir-rapport tal-IMF. Dan hekk kif l-IMF tinnota li ras ar-ras iġifieri meta taġġusta għall-effetti tat-tibdil fil-popolazzjoni, il-ġid nazzjonali ta' pajjiżna se jibqa' jikber aktar mill-medja taż-żona euro. Ta' min jinnota li ż-żona euro il-aktar żona ekonomika sinjura fid-dinja altru milli żona ta' skjavitu modern. Madankollu pajjiżna se jkollu ġid ras ar-ras li jikber aktar minn din iż-żona. Il-Partit Laburista tenna li altru mit-cheap labor, ir-rapport tal-IMF jgħid li l-produttività tal-ħaddiema f'pajjiżna kibret brata ferm akbar minn dik ta' pajjiżi bħalna. Fl-istqarrija tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni jikdeb ukoll meta jgħid li l-IMF kitbet li żdiedu n-nies f'riskju ta' faqar f'pajjiżna. Il-Partit Laburista qal li gidba oħra tal-Partit Nazzjonalista illi saret xi kritika lejn il-Gvern fejn tidħol il-ġlieda kontra l-korruzzjoni jew l-ħasil tal-flus. Bil-kontra ir-rapport tal-IMF jgħid li fl-aħħar sentejn l-awtoritajiet Maltin għamlu riformi fis-sistema ġudizzjarja u t-tisħiħ tal-indipendenza fil-ġustizzja u anke ġiet adottata l-istrateġija kontra il-frodi u l-korruzzjoni. Il-Partit Laburista tenna li dawn huma riformi li l-ebda amministrazzjoni preċedenti ma kienet kapaċi tagħmel. F'din l-istqarrija intqal li track record tal-kellim tal-Oppożizzjoni fejn tidħol kitba ta' rapporti ekonomiċi ħżiena u mimlija żbalji ilha magħrufa tant li tneħħa mill-irwol li kellu bħala kellim għall-finanzi. Issa qed jirriżulta wkoll li l-istess kellim laqqas u kapaċi jaqra u jifhem rapporti ekonomiċi. Il-Partit Laburista temm jgħid li dan u l-aqwa konferma ta' kemm il-poplu ma jistax jafda lill Partit Nazzjonalista bit-tmexxija ekonomika u finanzjarja ta' pajjiżna.